Il-kriżi politika fil-Partit Nazzjonalista reġgħet iddominata l-ġimgħa oħra fil-gazzetti tal-ħadd. Fil-gazzetta llum id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo esprima l-apatija u dwejja li hemm bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. Ivan Bartolo jsemmi l-firda u jikteb bosta bnedmin hemm barra sfortunatament qegħdin jaraw tmiem impenġi. Ma jridux ikunu parti minn sistema maqsuma bi klikek ifferoċjati u mejtin belaċċ għal poter. Bartolo jżid jgħid li dan l-istil ta' politika jħalli li bnedmin ġenwini joħorġu mid-dar ċentrali b'qalbhom vojta aktar minn qabel daħlu hemm. Jgħid li d-dar ċentrali tispiċċa bħal dar sabiħ imma vojta biex nin sabiħ mimli siġar mejtin bi frott qares u ta' dwejja. Fil-gazzetta llum f'artiklu bit-titlu Rari daqs Peter Ross, Bartolo jżid jgħid ukoll f'din l-istil ta' politika sħabek tarhom joffrulek il-frott minn din is-siġra li tħallilek toma morra li twaslek għal mowt li twaslek biex tibda tobot il-politika. Intant gazzetti oħra komplu jesponu l-qasmiet fil-partit immexxi minn Bernard Gregg. The PN continues to sit on the fence on many issues, qalet is-Sunday Times f'editorjal pubblikat fl-istess ġimgħa li ħareġ li l-oppożizzjoni ta' Bernard Gregg baqgħet bla pożizzjoni fuq il-liġi proposta l-użu responsabbli tal-kannabis. Għal din ir-riforma pubblikata fuq white paper tal-Gvern miftuħa għal konsultazzjoni daħlu ma' 350 sottomissjoni fost oħrajn minn partiti politiċi u waqdiet mhux governattivi, iżda l-Partit Nazzjonalista ma ressaqx il-femmit tiegħu. Fis-Sunday Times imbagħad kien hemm aktar dwar il-qasmu u l-firda li għadha teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Michela Spiteri kitbet fit-Times dwar il-kriżi d'identità li għandu l-Partit Nazzjonalista. Darba il-Partit Nazzjonalista kien jintaraf, il-kap kien jinfluwenza lin-nies u l-partit kien ftim, b'referenza ċara li dan kollu illum ma jeżistix, qalet Spiteri. Michela Spiteri komplet tikteb dwar iż-żewġ fazzjonijiet li ħonqu l-Partit Nazzjonalista u tgħidilhom tim Delija u tim Bużuttila Zoppardi. Spiteri ta' tħarsa lura lejn l-istorja riċenti tal-Partit Nazzjonalista u semmiet kif bil-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap fl-2017 setta kontra oħra qasmet lil xulxin. Semmiet kif tar-Repubblika u tal-Occupy Justice spiċċaw ikunu huma l-vuċi li tiddetta x'jiġri fil-Partit Nazzjonalista u tgħid li l-partit ta' Bernard Gregg inħataf.